Id-Deputat Nazzjonalista Kerola Kolina fisser pubblikament kif huwa kburi li neħħa lil Adrian Delija minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Leonini tal-Blue Heroes li kompla jsaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu issa fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ta' din il-leġislatura għal dan waqt intervista fuq ir-Radju tal-Knisja hekk kif esprima bi kburija fi kliemu d-deċiżjonijiet li ħa fil-Partit Nazzjonalista fi żmien meta kien hemm il-kumplott biex jitneħħa Adrian Delija. Jiena m'għandi xejn minn xi nistħi minn dak li għamilt, anzi jiena kburi li meta kien hemm sitwazzjoni li kellha bżonn tittieħed deċiżjoni ħatta. Kerola Kolina li fl-istess programm fuq ir-Radju tal-Knisja aċċenna li hu membru tar-Repubblika laqda li jmexxi ħuħ għamel ukoll mal-20 minuta jitkellem fuq l-argumenti tiegħu fil-Partit Nazzjonalista li huma l-istess bħal tal-Laqda Repubblika, jiġifieri kontra l-istituzzjonijiet. Fl-istess programm Kerola Kolina fakkar fil-ġlieda li kien hemm fl-aħħar ġimgħat ma' Joe Giglio. Inċidentalment kien fuq l-istess programm li Giglio qajjem dubji dwar ir-Russa Marija Efimova li Kolina saħaq li kieku kien jevita li jitkellem kif tkellem Giglio. Jiena kieku kont nevita li nitkellem. Meta Giglio kien tkellem fuq din il-materja Kerola Kolina li fl-aħħar elezzjoni kien jikkuntenta b'siġġu parlamentari b'elezzjoni każwali minħabba s-saħħa li kiseb Giglio fid-distrett, saħaq li kliem bħal ta' Giglio jinsulta l-memorja ta' Defni Caruana Galizja. L-istess kien qal każa lil Giglio fil-waqt li Laqda Repubblika immexxija minn Kerola Kolina kienet ħarġet stqarrija li fiha akkużat lil Giglio b'persekuzzjoni ta' persuna. Fuq din il-kwistjoni il-Kap Bernard Grech kien qal jesser lil ta' Repubblika u lil Kerola Kolina dan hekk kif kelliem għall-Partit Nazzjonalista kien saħaq mat-Times li dak li qal Giglio ma jirriflettix dak li qal il-Partit Nazzjonalista. Fit-tweġiba li Bernard Grech kien tal-Gazzetta The Times der evidenti ħafna li għaddiet tar-Repubblika u li ġiet imposta pożizzjoni ta' x'għandu jgħid il-kap. Din mhux l-ewwel darba li Bernard Grech kellu jgħid jesser lil tar-Repubblika u d-deputati qrib tagħha. Lil Kerola Kolina ħatru kelliem għall-ġustizzja fuq insistenza tan-nies tar-Repubblika u meta kien hemm nies qrib Adrian Delija dejjem għaddiet tar-Repubblika billi Bernard Grech kull ma kellu jagħmel biss u li jagħti l-barka. Hekk ġara fil-każ ta' Andre Grech alleat ta' Delija u li rriżenja mill-Partit Nazzjonalista wara ġlied kbir bejn fazzjonijiet differenti. Fuq dan, ta' Repubblika kienu ħarġu jiverħu li Andre Grech żarma mill-Partit Nazzjonalista bil-kap Bernard Grech jarmih f'kummenti mal-medja meta qal li jibqa' fil-partit tiegħu min irid jaħdem.